Lawrence Gonzi wasal fil-Masreli tal-Partit Nazzjonalista akkumpanjat il-ħin kollu minn Ernest Tonna li jitilleminija ta' Austin Gatt li fl-Ulju li għadda mexxa grupp ta' kanvażers tal-istess Gatt quddiem id-Dar ċentrali, uħud minnhom b'rekord kriminali li kienu involuti fi ġlieda ma' persuni li kienu qed jakkumpanjaw lil Jeffrey Pulicino Orlando. Fid-diskors tiegħu Lawrence Gonzi qal li tal-aqwa u l-ahjar għall-familji Maltin f'dawn l-aħħar 5 snin. U lill-familji tagħna għednilhom 5 snin ilu ħallu fidejna. Sa nagħmlu ħilitna biex intukom l-aqwa u l-ahjar. Fost dawn l-aqwa affarijiet semma l-qasam tas-sahha. Qasam tas-sahha li hi fl-aqwa stat li qatt kellna. Għalhekk żid Gonzi iħossu konfidenti jgħid li l-Maltin jiġġudikawh fuq li jagħmel. Iġġudikawna mhux biss b'dak li ngħidu, imma b'dak li nagħmlu. Għall-Prim Ministru ser tkun faċli biex il-familji jifhmu dak li jagħmel għalihom il-gvern immexxi minnu matul dawn il-5 snin. U m'għandix tkun diffiċli biex infehmuhom lill-familji tagħna. Jumejn biss wara li l-gvern tiegħu waqa' għaliex tilef il-maġġoranza fil-Parlament dwar il-budget, Lawrence Gonzi mhux biss ma tkellem xejn dwar dan, anzi l-aħħar messaġġ tiegħu kien dan. Kuraġġ ir-rebħa tagħna terġa' tkun. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borg Olivier qal li Lawrence Gonzi għandu jmexxi lil dan il-pajjiż għal 5 snin oħra. Il-Prim Ministru u Kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi hija merħba sabiħa għal persuna li mhux biss mexxa lil dan il-pajjiż għal dawn il-5 snin li għaddew, imma flimkien irid imexxi lil dan il-pajjiż fil-5 snin li ġejjin. Dan għax il-Partit Nazzjonalista ta' fiduċja assoluta f'Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru. Roddejna lura il-fiduċja tagħna sħiħa u ikbar minn qatt qabel lill-tmexxija tagħna Lawrence Gonzi. U dan għax skont Borg Olivier, Lawrence Gonzi u persuna onest. Tal-istess idea u l-viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. U pajjiżna għandu bżonn illi fil-gvern jerġa' jkun hemm il-Partit Nazzjonalista immexxi mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Ringrazzjament lil Lawrence Gonzi għall-ħidma tiegħu, għar-riżultati tiegħu, għall-onestà tiegħu, għall-integrità tiegħu. Minkejja li fl-aħħar sena Lawrence Gonzi tilef il-maġġoranza l-5 darbiet wara xulxin, Borg Olivier qal li l-Partit Nazzjonalista kompla jissaħħa. Minn dak il-Kunsill Ġenerali law fil-bidu ta' Jannar dan il-partit kompla jiġġedded, dan il-partit kompla jissaħħa. Min-naħa tiegħu Simon Busuttil iddikjara li ma jifhimx lil min jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu jbiddel id-direzzjoni. U jien nistaqsi x'direzzjoni rridula nbidlu eżattament.